Dan huwa Godwin De Battista li għamel l-isfida pass pass għal Puttinu. Din l-isfida kienet mixja ta' 61 kilometru li bdiet minn Wiet il-Milaħ Fawdex, qasam il-Flegu u baqa' miexi lejn Birżebbuġa. Iltqajna ma' Godwin f'nofs triq fiż-żona bejn il-Mosta u Taqali. Ħosni tajjeb bħalissa, wasalna għal kważi 60,000 pass wara pass għal Puttinu, 60,000 steps li huma ħafna, però tlaqna kmieni tal-għodu minn ġewwa l-Fawdex, qegħdin hawnhekk issa kważi fejn il-Mosta. Innaqdu ħafna support workers miegħi, ovvjament social distancing u x'naf jiena, però bis-support tagħhom mixin il-qudiem u aħna lan tagħna huwa li naslu Birżebbuġa llejla l-ħabta tad-9 ta' billejl. Qal kif huwa jħossu sodisfatt li qed jagħmel din il-mixja għaliex Puttinu jagħmel ħafna ġid. De Battista spjega kif inġabru iżjed minn 2,000 euro. Naf li dawn jibgħatu madwar 90 pazjent fix-xahar ġewwa l-Ingilterra l-kulja speċjalizzata qed jippruvaw jespandu u jaħdu iżjed proprjetajiet ġewwa ċ-ċentru ta' Londra. Għenu ħbib tiegħi wkoll u għenu wkoll familjari tiegħi u xi ħaġa nistgħu nagħtuhom lura b'din il-mixja donations li nġmielhom u nirringrazzja lil kulħadd allura huwa xi ħaġa tajba u tħossok tajjeb sodisfazzjon meta qed tgħin il-ħadd ieħor